Minn suġġett għal ieħor mill-sitwazzjonijiet illi nsibu ruhom aħna fid-djar tagħna għal taħdid. U allura ħanitkellmu ma' Chris Giordano dwar il-Malti Safi. Chris illi huwa arrej tal-provi, xi ħaġa illi aħjar xogħol illi qed inħares illi ħanibda fi-żmien illi ġej. Il-Malti Safi, issa aħna s-sezzjoni tagħna jisimha Malti Pur. Puru safi, tinftijem l-istess. Pero minnom it-tnejn, li mu l-vera Malti tal-qedem? Ħanejdlek l-ewwel nett, l-idea ta' Malti Safi hija idea li illum il-ġurnata pjuttost ma nħarsux lejha wis blenti pożittiva. Fis-sens li hija idea li oriġinat lejn l-aħħar kwarti su tas-seklu 19, fil-fatt fl-1880 twaqfet dik li kienet imsejħa x-xirka xemija, anke l-isem jidher semmitiku għall-aħħar. Għall-aħħar. Ekku. Kienet għaqda puntu sema magħha għaqda favur dak li hu semmitiku fil-Malti, prattikament kienet tagħmel sforzi kbar biex telimina Kull sens ta' romanz. Kull sens ta' romanz u ma kienx teżisti llum, għax illum kieku ovvjament anki tirreżisti b'mod qawwi il-klim li ġej mill-Ingliż. Ġifieri għal għandek ħafna nies illum il-ġurnata li ġifieri fil-waqt li għandek sitwazzjoni fejn hawn Maltin illi qed ibatu biex jitkellmu bil-Malti, għandek ukoll element kbir ta' Maltin illi huma allerġiċi għal taħlit mal-Ingliż fil-Malti. Ekku, fil-fatt tiskanta kif biex inkompli ma li għattejt inti, meta titkellem ma' ħafna nies illum il-ġurnata tinnota kemm jużaw kliem li ġej mill-Ingliż u mill-lingwi oħrajn. Tiġi awtomatika. Eżatt, tiġi awtomatika, imma b'mod speċjali mill-Ingliż. Kultant anke frażijiet saħ biex ma ngħid sentenzi. Ġifieri, minix ngħid ġifieri li dak huwa kollu kommu Malti, issa nkun qed nitkellem fid-dettall. Però ma tistax telimina l-fatt li taw vera nies kif qed tgħid inti li huma il-kelma tajba allerġiċi. Pereżempju biex insemmi aneddotu żgħir. Tiġa semma drabi oħra minn kelliema f'din ir-rokna qabli. Nsemmi pereżempju l-Kita Tard li kien semma ħafna dwar il-Malti li se nimħallat. Anki semma deċiżjoni 2 li kienu appuntu fuq kif ħad tikteb il-klim li diħel mill-Ingliż fil-Malti. U hemmhekk kien hemm episodju żgħir, vera kurjuż biex ngħidlek, fej kien hemm min f'dan il-grupp ta' diskussjoni li qed jiddiskuti kif għandu jinkiteb il-klim bl-Ingliż fil-Malti. Li jirreżista pereżempju l-kelma switch. Il-kelma switch biex tixel id-dawl issuġġerixxa li daw il-kelma interessanti kieku, nejdlek kieku intix kelma. Ma' fas kieku jena. Ekku, jinnaf. Dan is-suġġerixxa l-kelma kmant. Issa l-ewwel nett il-kelma kmant qasib is-Semitika, ġifieri forsi minnu mhux għax kellu f'moħħu ġibda partikolari lejn is-Semitiku u mhux. Le, l-importanti għalih li mhux Ingliż. Ekku, ġifieri dawn l-idejat tibqa' ssibhom. Però fil-verità da punt importanti li xtaqt nagħmel, aħna biex ngħidlek meta ngħid aħna ġifieri aħna nħobbu l-Malti u nistudjaw bħalek pereżempju anke li qed tistudja l-qarja tal-profita. Nirreżistu daqsxejn l-idea ta' Malti Safi għaliex sa ċertu punt ix-xekkel ġifieri ittellef iżżomm lura l-Malti milli jiżviluppa. Kif forsi nsemmi l-qudiem jekk ikolli ħin, kull lingwa jiġrila hekk li ikollha ħafna influenzi mill-lingwi oħrajn. Inkella ma tikbirx. Le, ngħiduha kif inhi, hemm ukoll arti meta iżżewwa ilsna differenti. Ġifieri jiena għalija tisma' preżentatur illi kultant ħajżewwa il-vokabularju tiegħu. Ngħid ma nisma' dana fih aktar preġju issegwih. Mill-banda l-oħra imma issib preżentatur, pereżempju, illi tantu xott mill-vokabularju Malti li kollu jirrikorri għall-Ingliż. Eżatt. U hemmhekk
hemm linja li tittoqgħod attent kif tibbilanċja. Ekku, importanti speċjalment anki fuq ix-xandir li kemm jista' Semmejt jkun. preżentatur jiena Iva. minn nies kollha naħseb l-iktar persuna li jitkellem, ġifieri. Ekku. Le, importanti li anki fuq ix-xandir tintuża kemm jista' jkun il-lingwa fil-mod sabiħ tagħha. Per eżempju, ma nistax ma nsemmix għax il-ħinna fl-itir, il-Nino Cremona per eżempju. Nino Cremona li kien magħruf anki bħala s-Surnin, hemmhekk ir-reġija qed turina fil-fatt anki ritratt tiegħu. Interessanti l-ewwel nett, da fatt li jiena nagħmel naqra riċerka dal programm fil-waqt li xirka xemmija bdiet fl-1880 u wkoll twieled dik is-sena. Eżatt, biex tara naqra. Kienet kombinazzjoni, għaliex is-Surnin kien pjuttost kontra din l-idea ta' Malti Safi, kien studjuż, kien kittib, kien għalliem anki tal-Malti. U fost l-oħrajn għandu żewġ sentenzi. Kien progressiv ħafna wkoll bħala persuna. Ekku, kien bnieta magħruf ħafna żmien, anki biex naqbel miegħek li kien progressiv, anki pereżempju biex twaqfet l-aqda tal-kittiba tal-Malti dak iż-żmien, illum magħrufa bħala l-Akkademja tal-Malti. U tajjeb illi tgħid ma jaħsibx li għadha b'dak l-isem. Ma tajjeb illi meta inti tgħid laqda kittiba tal-Malti, f'dak iż-żmien qegħdin nitkellmu li l-Malti laqqas kien apprezzat. Ġifieri biex toħloq, biex jirnexxielek tagħmel xi ħaġa bħal dik kellha riperkussjonijiet anke politiċi. Ekku, fil-fatt kien għad anki fi żmienu kien għad anki m'hemmx sistema ortografika. Fil-fatt anki biex fl-1924 ħareġ it-tarif fuq il-kitba Maltija. Imma biex inżomm kemm jista' jkun ma' suġġett ta' Malti Safi, ġifieri. U għandna din is-sentenza li hija kontroversjali ħafna. Eżatt, ekku, għandna kwotazzjoni tiegħu. Kwotazzjoni tiegħu bla dubju jekk il-kelma hija barranija u toqgħod u tieħu s-sura Maltija, allura nistgħu ngħidu li hi safja. Dan kumment forsi anke fi żmienu daqsxejn avventurus, forsi daqsxejn kontroversjali. Kontroversjali, ekku. Ġifieri, bil-mod kif qed jirraġuna hawnhekk Nino Cremona, kelma bħal pereżempju tofija, li ovvjament ġejja minn tofi, jew briksa, li jedna forsi hawn min jgħidlek imma briksa għal min ma jifhimx għax briksa biss ġejja minn briks li plurali, ma il-Maltin. Briksa ngħidu aħna. Briksa ngħidu, ma ngħidux brick. Inkella tidher li tkun qed titkellem l-Ingliż mhux bil-Malti biex ngħidlek. Jiena bħal pereżempju, aħna ma ngħidulux cupboard bil-Malti. Cupboard. Għax ngħidulu cupboard. Ekku ngħidu cupboard. Ekku. Hemmhekk forsi d-differenza naqbel miegħek tamma ġifieri hemmhekk id-differenza hija biss fuq il-pronunzja. Ma mbagħad anke kif niġu biex niktbuha? Issa biex nikbuha mbagħad hemm l-argument tad-deċiżjoni tnejn li jekk niftuh għaddija Malti Safi. Imma li rrid ngħidlek hu ġifieri kultant influenza mill-Ingliż tiġi jew fil-pronunzja bħal meta tgħid inti baqgħet l-istess kelma, cupboard ngħidulu cupboard, jew inkella anki saħansitra tidħol bidla grammatikali. Ġifieri briksa fl-Ingliż ma teżistix, għandek brick u bricks il-plural. Imma il-Malti għaliex ħafna drabi mhux kull kelma fis-singular tispiċċa bla, imma għandek numru ta' kliem nispiċċaw bla, allura ma' kelma bricks mill-Ingliż, il-Malti żied dak is-suffiss a biex ħoloq singular għal Malti. Qed tifhem ġi hemmhekk għandek mhux biss pronunzja, jekk hemm pronunzja differenti, imma għandek grammatika wkoll bidla grammatikali. Fl-istess ħin ma rridx ninstema' illi qisu illum il-ġurnata jgħaddi kollox u qisu l-Malti kif nafuh fis-sens il-kliem li kellna qabel għandna nissostitwuh dejjem għall-kliem Ingliż. Ġifieri fl-istess ħin kwotazzjoni oħra ta' Polina kienet infittxu kemm jista' jkun ukoll li ma niqdewx bi kliem barrani, forsi reġija tista' turijilna ekku tajjeb, infittxu kemm jista' jkun ukoll li ma niqdewx bi kliem barrani, issa meta jgħid barrani mhux oriġinali, all right? Għal-friġġ. Iva, ekku, għal-kem f'dak is-sens m'għandniex sostitut għalija, imma u qal li jekk il-kelma taqdina kelma Maltija taqdina tajjeb. Allura nippreferu. Eżatt, nużaw il-kelma Maltija. Jiġifieri, pereżempju, jekk inti tista', pereżempju, jinnaf flok toj, tuża ġugarell jew flok ħarqa tuża nepi. Jew inkella. Skużani fil-kontra. Jew tuża tarbija minn flok baby. Ekku, eżatt. Jew pereżempju magna tal-ħasil minn flok washing machine. Issa jien minix qed ngħid illi intu titkellem għandek toqgħod il-ħin kollu konxju u taħseb
Għax il-bniedem jitkellem b'mod awtomatiku kif jiġi ħeklim f'moħħu. Fil-fatt mbagħad tista' tagħmel distinzjoni oħra. Aħna hawnhekk qed nitkellmu l-iktar dwar il-lingwa mitkellma. Tista' tagħmel differenza bejn meta wieħed jitkellem u meta wieħed jikteb. Għaliex, biż-żewġ modi qed jikkomunika, imma bil-kliem intu titkellem ovvjament hija komunikazzjoni ħafna iżjed spontanja. Allura bniedem żgur li se jitkellem b'dak li jiġi f'moħħu l-ewwel. Mhux se joqgħod jaħseb u jqis il-kelma. Hemmhekk għandek tendenza forsi li tiġi f'moħħok washing machine u ma tgħidx magna tal-ħasil. Sewwa, ma importax għandna deċiżjonijiet dwar hekk kif jinkitbu dak il-kliem u da. Però intu tikteb, naħseb illi ikollok ċans iktar, taħseb iktar tevalwa dak li qed tikteb, iktar tħassar u tirranġa, allura tista' tuża kelma flok oħra. Ġifieri hawnhekk naqbel anki ma' Nino Cremona li jekk għandek kelma Maltija u taf li ħataqdik tajjeb u ħatinftiem. Uża lila. Tuża lila biex kemm jista' jkun il-kliem Malti ma nitilfuħx. Ħalli jidħol kliem barrani biex nsejħulu hekk ħalli jarrekkix il-kelma, il-lingwa Maltija. Jekk naraw l-influss tal-klim barrani fil-lingwa Maltija, għandek uħut minnu illi għax ma kenniex. Jien nafet tiġini f'moħħi switchboard, ma kenniex. U ħafna minnhom huma marbuta mal-informatika u anka industri illi huma qegħdin huma industri moderni. Però mbagħad għandek uħut jena ngħid mill-kelmiet Maltin illi għax ma bqajniex nipprattikawhom. Tlifnihom. Kenna u tlifnihom. Iva, dika tiġri ħafna ġifieri tiġri mhux fil-Malti biss. Però jista' jkun ukoll li dak ukoll sa ċertu punt jarrekkixxi l-lingwa. Pereżempju nagħti ġiex eżempji żgħar. Fil-waqt li għandek pereżempju l-kelma qabbel fil-Malti, għandek anki tikkompara u tipparaguna. Naħseb waħda ġiet qabel l-oħra, ġifieri bl-istess mod illum jgħixu flimkien daw il-kliem u għandek tliet kelmiet pratikament li jfissru l-istess. Għandek pereżempju l-kelma għani għall-kelma sinjur u tisma' anki l-kelma rikk. Lingwa rikka pereżempju. Ma meta tikonna pereżempju mill-banda l-oħra, ħanġiblek eżempju ieħor, jekk għandek jew tħallat jew timmiksja. Issa jista' jkun, ekku dik interessanti li qed tgħid inti, jista' jkun li kultant kelma ikollha anki tifsira f'kuntest partikolari. Pereżempju, qed iġib li f'moħħi anki episodju ieħor minn żmien meta kellna ċertu taħditiet jien ma kontx fil-kumitat ta' deċiżjoni tnejn, imma mbagħad ovvjament kellna taħditiet bħala qari tal-provi, l-għalliema kellhom, kulħadd kellu. U kien hemm eżempju vera interessanti. Aħna ovvjament ninsistu li bniedem pereżempju juża l-kelma naqbdu mat-tisjir pereżempju, juża l-kelma taqli, mhux tifrajja. Mhux hekk. Qed tifhem? Inti toġbok pereżempju l-kelma tibbejkja kejk? La, jiena. Qed tifhem? Jiena hemm programmi illi u nisma' chefs illi l-kelma eżatta hija għażuni jitkellmu. Jaqbad la naqbad u naqliblu. Eżatt. U għal-grazzja talla Television Malta jagħtu każ ħafna. Iva. Ekku. Nixtieq li nara aktar l-awtorità tax-xandir li timmulta lil min jitkellem. Dik ma nidħolx fiha jien. Tibbejkja jew tifrajja. Issa, interessanti li daw waqt id-diskussjonijiet li kellhom pereżempju kien hemm min. U lil dawn ġifieri kienu anki professuri, nies vera intiżi fil-Malti. Allura imma il-kelma tibbejkja għandha ambjent partikolari, kuntest partikolari fejn bil-forsi jisek li la tittuża. Għallu xinu. Jisu sprayer tal-karozzi, per eżempju, illi jdaħħal il-karozza jisu tip ta' forn, ma nafx daqsek fil-sujġet. Imma il-kelma li jużaw in-nis ta' din is-sena partikolari hija tibbejkja. Li jużaw iwa. Ġejja mill-Ingliż, imma jekk ngħidu taħli. Ħantik eżempju, per eżempju tissejvja, ħadd ma jgħid tissejvja l-bolol f'ġieħ kemm hemm. Imma kulħadd jgħid ifaddal il-bolol. Eżatt, jew iġemma, jew inkella inġemma l-flus. Imma mbagħad tgħid tissejvja xi ħaġa tal-computer. Eżatt, ġifieri jista' jkun li kelma daħlet sempliċement mal-dik. Irridu nkunu għaqlin biżżejjed aħna li nużaw il-kelma tajba fil-kontest tajjeb. Kelma tal-aħħar semmet il-kelma xef. Dik hija kelma pereżempju mill-Franċiż li daħlet fl-Ingliż. L-Ingliż waħda mill-ikbar lingwi fid-dinja ukoll kellu
ħafna influenza mill-lingwi oħrajn, pereżempju minn Franċiż. Ġermaniż ukoll, għalkemm Għalhekk ikkopjaw. qed ngħidlek, ġifieri lingwa tikber billi iddaħħal klimsi. Chris, grazzi ħafna Grazzi tal-arfin il samt magħna, ħna nippruvaw nżommu kemm jista' jkun id-diskussjoni fuq il-Malti ħajja għaliex finalment m'hemmx kwistjoni ta' pur, jekk Ekku. nitkellmu fuq l-unika lingwa li qed tiġini ġo moħħi li baqget pura kienet il-Latin u mietet. Ekku tista' tpoġġi dak l-argument. Ġifieri jekk wieħed jista' jibqa' hemmhekk ma nixtiequx illi noqtlu Diki, lil diki. sintana, rridu nkomplu nżommu ħaj u nefolvuh ukoll. Aħna nibqgħu nefolvu flimkien minn hawn u ftit tal-minuti oħrajn hekk kif issa mit-telebeħ u mbagħad nikkonkludu l-programm tagħna flimkien ukoll. Jean-Claude